Minħad Dingli kien għalliem sur mast u meta beda l-ewwel xogħol tiegħu bil-Malti kien ċpar fix-xemx Radio Dram li rebħu premju. Francis Ebeyer twieled fl-1925 u seklu wara se jittella spettaklu teatrali oriġinali li tfadawl fuq il-wirt u l-viżjoni ta' dan id-drammaturgu nazzjonali b'rumanzi bħad-Dar tas-Soru morru sejħu lil werrieta u dram ħadd fuq il-bejt. Spazju kreattiv kollaborazzjoni ma' Theatre Lab settela dan l-ispettaklu bl-isem Il-futur inkiteb il-bieraħ. Is-sena Francis Ebeyer li huwa l-iktar drammaturgu li ħalla impatt fl-istorja teatrali ta' pajjiżna jalaq mit-sena mit-twelid tiegħu. U allura Spazju Kreattiv xtaq kif inhu xieraq li nagħmlu tribut sabiħ lil Francis Ebeyer biex anke l-poplu ikun familjari max-xogħlijiet tiegħu, ma' ħajtu, mal-mod ta' kif kiteb u ma' rumanzi li ħafna drabi ma tantx niffukaw fuqhom. Isem il-produzzjoni minna nifissa tqajjem interess x'irid jgħid biha il-futur inkiteb il-bieraħ. Il-ħiel ħadtu minn waħda mit-temi l-iktar favoriti ta' Francis Ebeyer. Kważi ngħid li Francis kien ossessjonat ħafna fuq kif il-passat jaffettwa l-preżent u kif jiġri fil-preżent ħajjikteb propju l-futur u dak kollu li għadu ġej. Piskopo jgħid li huwa jixtieq jagħmel xi ħaġa differenti mhux sempliċiment tfakkira kif normalment wieħed jifhem imma waħda li tattira udjenzi ġodda. Jiena nixtieq u l-atturi tiegħi jekk għattilhom is-suċċess għalija ta' dil-produzzjoni hi jekk jiġu nies li jafu l-Francis Ebeyer u jibdew jagħtu brashom u jgħidu vera sewwet jgħidu ijwa ekku, imma fl-istess ħin l-ikbar suċċess għalija jkun jekk jiġu nies speċjalment żgħażagħ li qatt ma semgħu bi Francis Ebeyer. Jieħdu sehem f'din il-produzzjoni Abigail Borch, Claire Piscopo, Deborah Saliba, James Caruana, Joseph Philip McCanlef u Nicholas Frendo.